Wara li l-ex viċi kapu deputat nazzjonalista Mario De Marco qal li l-Partit Nazzjonalista għandu jbiħinnet u jala id-dar ċentrali biex ikun jista' jifdipart mid-dejn kbir li għandu, kien hemm opinjonijiet varji fost il-grupp parlamentari nazzjonalista. De Marco li esprima l-idea tiegħu f'opinjoni pubblikata fit-Times il-ġimgħa l-oħra qal li minflok mill-istamperija il-PN għandu jibda jopera mill-binja tal-Għażat fil-Belt Valletta li wkoll ir-riżultat li lanqas proprjetà tal-Partit Nazzjonalista. Wan jistaqsal il-membri tal-grupp parlamentari nazzjonalista b'ħafna mid-deputati farfru billi qalu li din ibis opinjoni ta' De Marco jew li d-deċiżjoni trid tittieħed mill-partit. Oħrajn kellhom fehma bil-kontra minn De Marco, jiġifieri li m'għandhomx jitilqu mill-istamperija. Dr. De Marco qal li għandha tinbiħ id-dar ċentrali u tiġu hawnhekk fil-Belt Valletta taqbel miegħu. Hija idea ta' Mario. Id-deċiżjoni jrid jieħodha l-partit. Naħseb ħajr staqsililu. Għandna iktar affarijiet importanti bħalissa li ovvjament għandna ntuhom l-importanza. Kulħadd għandu l-opinjoni tiegħu anke ta' loġistika u jiena naħseb li dar ċentrali hemmhekk mibnija mill-nies dejjem li ħadmu fil-Partit Nazzjonalista u nemmen li għandha tibqa' hemmhekk ukoll. Minnaħa l-oħra d-deputata Eve Borg Bonello mhux biss għażlet li ma tweġibx iżda wkoll injorat kompletament lil ġurnalista ta' dan l-istazzjon. L-istess għamel id-deputat Awċi Chris Sajt li ringrazzja lil ġurnalista fil-waqt li ma ta' ebda tweġiba. Dr. De Marco qal li għandha tinbiħ id-dar ċentrali u tiġu hawnhekk fil-Belt Valletta ma nafx forsi taqbilx miegħu. L-Onorevoli Albert Buttigieg qal ukoll li l-elezzjoni għal kap nazzjonalista għandha tiġi posposta ma nafx where you stand on that ukoll. Sellimlek onorevoli. Sellimlek u grazzi ta' kollox. Mela, il-Dr. De Marco qal illi